Għandi l-poezija umoristika wkoll lill-Playboy Mediterranju. X'hemmx tiżreġ il-baħar u sħan, x'hemm iżjed li tixtieq turista sabiex sir ferm firħana. Però vaganza tkun il-bot minn ideali, jekk ma dduqux tal-Playboy sħun Mediterranju, il-bews passjonali. Ejjew Malta, hawn għandna min se jaqdikom dan il-mod. Ma importax jekk tkun xikera, għax dan il-każ mhux kwalità iżda l-kwantità li tot. Laqqas tkun il-problema jekk dak jinħela qabel il-waqt, laqwa li dew innamuri lil kulħadd. Sa ssiru tafu x'inhi l-passjoni, imma passjoni tad-doluri tkun fil-fatt. U l-ewwel ma jagħmel imexxinu ċali lew, għax jaf li ħarstu twiet l-imħabba fiżika tal-ġen u jiġi fuq il-mara mitmossa fis-sekonda bil-konfidenza tant profonda u jgħid daqstelli rita jipprova jferrex magnetizmu aktar minn kalamita. Kull merħba bikom, ħudu gost, tajjeb għalikom dan il-post, għax hawn sibu min ikun jaħraq aktar mix-xemx Maltija l-esperjenza tal-pjaċir għal mara barranija.